tal-Missier, tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Isftaġġu tal-familja mibsut. Ħuti jiġbarna hawnhekk biex nikkonfermaw u nġeddu l-oċċja tagħna lill-Alla. Di l-mixja tagħna li dusija. Ma wkoll aħna ħuti bħala bnedmin fil-mixja tagħna hija faċli li ntaqgħu ma' xi tfixkil. Hija faċli wkoll anke kultant notru fil-ħajja tagħna. Walek jew nammettu li aħna wkoll bnedmin dgħajfa u għandna bżonn il-ħniena u l-maħfra ta' Alla. Għalhekk għandna narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti. Jien għadni ħafna bis-sieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi, bl-ikbaħ tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqassa Marija dejjem Verġni, l-anġli bil-qaddisin kollha. Lilkom ħuti titolbu għalija mulej Alla. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Gloria lill'Alla filori tas-sema.
nitolbu u Alla ħani għafmana bnedmin dajfa biex aħna namlu l-festa tal-om qaddisa ta'allam tella sema meqjuma f'dan is-santuarju ta' Pinu bla l-luna taħħa nintrefu minn żunitna u ngħixu ħajja qaddisa b'ibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u nfex filena bint Sion, għalli xarani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej, u kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej, u huma jkunu l-poplu tiegħi u jiena nammar f'nofsok. Imbagħad int taraf li l-mulej tal-eżerċti batni għandek, u l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu skit quddiem il-mulej intom il-ħajjin kollha għax stembaħ mill-amara imqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Istani. Iva minn issa l-qudiem kull nisa li sejjaħ li ħinja għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis u l-isem tiegħu ngħid flimkien. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera l-qawwa ta' driegħu xeret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin, mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u l-onja bathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalem mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ li hi l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt, jiġifieri xi nofs mil. X'ħin daħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġagbu u Indri, Filippu u Tumas, Bartilmew u Mattew, Ġagbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ u Ġuda bin Ġagbu. U l-koll qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija om Ġesu u ma' qrabatu. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha x'hemm bejni u bejnek mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qadejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tesa' xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qadejja, imlew il-ġarar bl-ilma. U dawk imlewhom sa xfar. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u nowluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtuhulu u daq l-ilma mibdul f'inbit u billi ma kienx jaf mnejn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu, kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel. Meta mbagħad ikun ħadhom, iġibu dak li huwa inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li jagħmel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera il-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emmnu fih. Il-kelma tal-mulej. U til-kelmiet li smajna fis-salm responsorjali li huwa wkoll l-innu li għamet Marija. Dak l-innu sabiħ. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-salvatur tiegħi għax għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Kemm hija interessanti, xi tfisser għalija din. Li Marija mimlija bi Kristu wara li għamlet disċerniment għas-sejħa li għamlilha Alla fid-dialogu li kellha mal-anġlu li bagħtilha Alla, hija tagħmel dan l-innu li huwa għotja totali lill-Alla. Li bija tingħata kollha kemm hi lill-Alla. Ikun minni skont kelmtek, dik hija l-konsagrazzjoni tal-Madonna lill-Alla għal-ħajjita kollha. ħadet impenna l-ħajja tagħha. Dik il-mixja tagħha ukoll anke b'rabta sħiħa ma' Kristu. Din hija l-konsagrazzjoni. X'inhi l-konsagrazzjoni? X'inhi? Hija proprju dil-lotja li aħna nagħmluha bil-libertà, però b'moħħ miftuħ u b'qalb imħeġġa. Dak huwa l-importanti. Li nkun naf x'in nagħmel, nkun naf xi tfisser għalija l-konsagrazzjoni. U għalhekk jiena bil-konsagrazzjoni sirt ħaġa sagra, ħaġa qaddisa, persuna qaddisa. Diġà aħna wkoll ħadna l-ewwel konsagrazzjoni tagħna fil-Magħmudija tagħna, bdejna din mixja tagħna qdusija marbutin ma' Kristu. Però mbagħad fil-ħajja tagħna wkoll anke nagħmlu għażliet oħrajn anke ta' perfezzjoni fil-ħajja spiritwali tagħna. U allura għalhekk tkun għażla libera. Mhux ikollna pressjoni minn imkien, la minn ġewwa waqqas minn barra, għaliex inkella l-konsagrazzjoni tagħna
ma jkun fija l-ebda valur. Għax xi drabi nippruvaw aħna nadattaw li l-nfusna ċirkusstanzi li jkun hemm marbutin mal-vokazzjoni tagħna. Imma dik mhijiex oċċa sħiħa. L-oċċa sħiħa tkun qalb miftuħa kollha mħabba biex verament ikollna lil Kristu bħala l-arus uniku tagħna. U kif kien jgħid anke saċerdot qaddis jgħid minkejja d-diffikultajiet li kien jgħaddi minnhom matul il-ġurnata u kien bniedem ippersegwitat ħafna, kien jgħid malli mpoġġi rasi fuq ħadda fil-għaxija, Ġesu ma jkun ħadu li ħadd. Dak ifisser li jien ma jkolli l-ħadd xejn li jisraq li l-Kristu mill-qalb tiegħi. U għalhekk huwa importanti wkoll anke ċirkustanza nippruvaw ukoll nirriflettu fuq il-motivazzjoni tal-sejħa tagħna, tal-konsagrazzjoni tagħna. X'kien li għanqalni għal din is-sejħa? Insib ħajja komda, ikolli s-sigurtà, ikolli kumpanija. Dan ma jiswa xejn jekk ma jkunx hemm verament anke l-għoċċa tiegħek innifsek lill-Alla. U għalhekk Alla jara fil-qalb tagħna mhux dak li jidher fl-apparenza. Dak li jidher fl-apparenza ħafna drabi jqarraq bina, imma l-importanti dak li jkun hemm ġewwa fina. U għalhekk jridu kuljum nimmaturaw din il-vokazzjoni tagħna, il-konsagrazzjoni tagħna. Qegħdin ngħixu f'dinja fejn verament anke d-dinja li ma tafx paċi. Qegħdin naraw anke fi żminijiet tagħna gwerer, ġlied, mibeda, inġustizzi minn kollox. Xi fisser dan? Li m'hemmx Alla fis-soċjetà tagħna. M'hemmx Alla. Għax Alla mhux tal-ġlied, Alla mhux tal-mibeda, Alla mhux tal-inġustizzi, Alla mhux tal-qerq. Alla tagħna huwa tal-paċi, Alla huwa tal-mħabba. U allura importanti li naraw daqsxejn xi sfidi għandna għas-sejħa tagħna, l-konsagrazzjoni tagħna. U fil-fatt il-ħajja tagħna konsagrata tiltaqa' ma' ħafna sfidi. U b'mod partikolari illum fid-dinja moderna nippruvaw niltaqgħu ma' sfidi għax kulħadd jitifittex l-identità tiegħu. U aħna jekk verament l-identità tagħna jagħtilna Kristu, x'identità ikbar minn din jista' jkollna? Jekk verament l-identità tagħna hija marbuta ma' Kristu, x'jista' jkollna aħjar? Kemm huwa importanti li nifhmu dak li aħna t-teżol li għandna f'idejna. Nifhmu wkoll anke li hija sfida kbira għal kurrent li għaddej fis-soċjetà tagħna, kurrent li jkaxkar, kurrent li jfixkel kull sejħa li jkun hemm. Illum ukoll anke kulħadd ifittex il-ħajja komda. U ħajja komda wkoll anke tipprova tbedek mis-sagrifiċċju. U jekk m'hemmx sagrifiċċju fil-ħajja tagħna, ma jfisser li qatt ma rafniex il-vokazzjoni tagħna. Għax il-vokazzjoni tagħna hija propja għodta tagħna lil Kristu u lil Kristu fil-ħajja kollha tiegħu kemm hi anke fil-mumenti tas-sofferenza. Hemm ukoll anke marbut bħala sfida għal konsagrazzjoni tagħna huwa s-sens ta' commitment li llum ħadd ma jrid jew insomma ħafna ma jridux li jimpenjaw ruħhom. Naraw is-soċjetà li qegħdin jgħixu fija. Llum ħafna drabi għandna numru kbir dak li jgħidlek anke fil-ħajja miż-żewġa ma niżżewwiġx. Mur ngħixu flimkien ma niżżewwiġx għaliex kien irrid ikollu l-libertà nerġa' mmur lura mill-kelma li tajna. Jalla ma jkunx hekk ukoll anke fil-ħajja konsagrata tagħna. Mhux sempliċement għax inħalli l-vokazzjoni, ma xi darba anke ngħix fl-istess vokazzjoni imma nkun qiegħed ukoll anke b'nuqqas ta' commitment minn ġewwa. Ġifieri apparenza biss tibdel minn barra li jiena qoti lill-Alla. Walek jeħtieġ aħna nkunu r-roħ tas-soċjetà tagħna. Nkunu r-roħ biex naġgħu nagħtu l-ħajja mill-ġdid lis-soċjetà tagħna bil-ħajja konsagrata tagħna biex jidher nentaw. U x'inhi x-xhieda tagħna? Li aħna konna bħalma kiet il-Madonna. Kull fejn marret daħlet tant Elisabetta ġabet il-ferħ, ġabet bidla f'dik id-dar. U dik hija x-xhieda li jridu nagħtu li kull fejn inkunu nippruvaw inħallu il-marka ta' Alla. Inħallu lill-Alla li jidħol f'dak il-post permezz tagħna u jibqa' hemmhekk fil-persuna bil-mod kif kien ġibu ruħna ma' dik il-persuna. Għalhekk huwa importanti li biex nagħti xhieda awtentika tiddependi ħafna
mir relazzjoni li jien għandi ma' Kristu. Kemm jien marbut ma' Kristu. Ta' min ħanati xhieda. Jekk ħanati xhieda ta' Kristu, allura irid nirrappreżenta Kristu. Wara biex nippreżenta Kristu jrid ikolli tassew lil Kristu ġewwa fija. X'qal San Pawlu. Mhux jien li ngħix, ma' Kristu li jgħix fija. Għax kien konvint mill-sejħa tiegħu, mill-commitment li ta' għal Kristu rid jgħixu. Għalhekk trid jgħid li Kristu huwa li jgħix fih. Għalhekk aħna bħala xhieda irid ikollna wkoll quddiem għajnejna il-Knisja tal-bidu. ġibidhom l-insara. Kien ikun hemm konverżjonijiet ta' eluf. Ġibidhom. Ix-xhieda li kien hemm tal-ftit li jaċċettaw lil Kristu fil-ħajja tagħhom. Ix-xhieda tagħhom kienet ikoll anke kalamita biex jixbdu n-nies lejn Kristu. Għalhekk il-ħajja komunità tagħna għandha tkun ukoll anke il-post fejn jien ngħix il-commitment tiegħi. U biex ngħix fil-ħajja tal-komunità mhux sempliċement li nkun fil-komunità u nsib kollox lest. Imma kif jgħid Sant Lustin hija il-ħajja komunitarja hija ferħ, hija qdusija, hija mħabba kbira, imma wkoll hija wkoll sagrifiċċju għax trid tadatta ruħek biex iżżomm il-komunjoni, biex iżomm anke l-imħabba ta' bejnietna. Għalhekk għana ġejna hawnhekk din it-tempju għażiż, mod partikolari lejliet is-solennità tad-dera tal-Madonna hawnhekk meta kelmet il-Karni Grima. U f'din iċ-ċirkustanza ġejna hawnhekk fejna biex aħna wkoll nitolbu għatenna ħalli nġeddu tassew il-vokazzjoni tagħna. Nġedduha dak l-sens ta' konsagrazzjoni mhux biex tiġbida imma ferħ għaliex inħossu tassew ir-rabta tiegħi ma' Kristu li ma rrid joħodu li ħadd. Nispiċċa wkoll anke dan il-ħsibijiet b'talba li jagħmel wieħed qaddis għal din l-okkażjoni. Mulej Ġesu nfaħruk u nirringrazzjaw. Inti taf il-qlub tagħna. Għalna nidru quddiemek b'qalb umli u sinċira u b'fiduċja kbira. Aħna għandna l-ġuħ u l-għaċċ għalik u l-qalb tagħna hija nixfa jekk ma tintiliex bl-imħabba tiegħek. Ħajjitna hija bla skop jekk ma titmexxiex fuq il-passi tiegħek. Mulej inti l-ferħ tagħna, inti l-paċi tagħna u l-qawwa tagħna. Nirringrazzjawk u nfaħruk li int qiegħed qrib tagħna u tirrepetilna. Tibżgħux għax jien se jaħtilkom bisimkom u intom tiegħi. Ġesu rajjiet tajjeb. Għajjem fil-parroċċi tagħna saċerdoti, reliġjużi u lajċi ta' ħajja konsagrata u missjonarja ħalli jkomplu l-ħidma tas-salvazzjoni mibdija minnek. Lilek nafdaw il-komunitajiet tagħna, oħloq fihom klima spiritwali bħalma kien hemm fl-ewwel insara biex ikunu ċenakli ta' talb u ta' għaqda. U fissibek il-persuni konsagrati li laqgħu s-sejħa tiegħek. Lilek ukoll insejħu tagħna Marija, modell ta' kull vokazzjoni u fil-qalb materna tiegħek nafdaw il-vokazzjoni tagħna biex tidħol għalina għal ngħixu s-sejħa tagħna f'fedel ta' sħiħa. Vifa namlu kien istqarrija tal-fidi, jina nemmen falla wieħed, missier li jista' kollox, ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak ma jidhirx, mlej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, nissel minn missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, nissel mhux magħmur, ma turu għadha mal-missier u biesa kollox, niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu Marija Verġni u sar bniedem
salbu ħalina bat taħt Ponzi Pilatu, mieti difnuh. Ftiret jum għamil mejn u miet skonti t-qodma mqassa. Tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandu jerġa' bil-glorja li huwa minn ħaq il-mejtin. U s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li meqjum weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben. U jitkellem fuq il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda għal maħtad nibiet. Nistenna għamma mill-nibiet u l-ħajja ta' żmien li ġejja. Faqda sħiħa ma' Marija il-Verġni jom il-mara tal-fidi u dik ta' tħajjita kompletament lill-Alla impoġġi fidejja it-talbit tagħna u taħutna biex tessaqhom quddiem it-tron ta' Alla. Lejdu flimkien dawk li jemnu itlob għalina. Dawk li jemnu itlob għalina. O Verġni ta' skiet li taf tisma, iftħilna moħħna u qalbna biex bħalek nisimgħu u nilqgħu il-kelma divina li ta' kuljum tiġi mwassla lilna permezz tal-Knisja mqazza nitolbu. Dawk li jemnu itlob għalina. Verġni ubbidjenti li tosf qalbek il-kelma, imliena bil-kuraġġ biex b'fedeltà u mħabba inwieġbu għal dak li jitlob minna l-mulej. Nitolbu. Dawk li jemnu itlob għalina. Verġni tat-talb, għallimna namlu minn ħajjitna innu ta' tifħir lill-Alla għal kobor tal-ħniena li huwa juri magħna. Nitolbu. Dawk li jemnu itlob għalina. Verġni u sieħba tal-feddej, int li qsamt fid-batijiet ta' ibnek fuq is-salib, għenna biex namlu minn ħajjitna offerta safja lill-missier. Nitolbu. Dawk li jemnu itlob għalina. Verġni glorjuża tas-sema, żommna taħt il-ħarsa materna tiegħek u kun għalina gwida u għalliema spiritwali fil-mixja tagħna lejn is-sema. Nitolbu. Dawk li jemnu itlob għalina. Mulej Alla tagħna li jogħġbok sejħinna biex niġu dal-post qaddis li minnu bl-interċessjoni tal-Verġni Marija mollija sema ixxerret għad kbir ta' grazzi fuqna, għatina qalb safja u twajba, ħalli nikbru fil-fidi immexxija mill-kmandamenti tiegħek, nitalmu nħobbu lilek fuq kollox u l-ħutna bħalna nfusna bl-istess Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrafiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Ferħanin bil-festa ta' ibnek, nofru lek mulej is-sagrifiċċju ta' tifkir, bibdin qima qaddisa u l-grazza tiegħek, niksbu dejjem iżid il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, nżuħħaj lill-mulej alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. U nfaħruk u nberkuk waqt li nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija. Bil-qalb bla tebba tagħha hija laqet il-verb tiegħek u sħaqqilet nislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni. Tat li d-dinja dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda lill-bnedmin kollha imnislina għall-ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli, hija magħhom kienet tistenna il-milġa tal-Ispiritu Mwiet u hekk saret ixbija tal-Knisja li titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' tieħossib il-Knisja fid-dinja u tħaresha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal il-jum il-mulej fis-seb kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intenulek nju ta' tifħir u nkantawlek bla qiegħda. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mirraj ħibati, ħajl ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixteret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nebiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodu lek ħajr għax oġbok tilqana għam qudiemek biex naqduk. U mill-ċokuntan nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sabħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull jieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jiena tolbu bl-istess talba li għallimna l-Mulej Ġesu, meta ngħidu kulli titint, nitolbuh li wkoll nġeddu l-oċja tagħna totali għalih, idwa bil-qalb. Missierna li inti bismawi jitqaddes ismu, tiġi saltnatek, ikull titin kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna da kuljum matina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru l-menu ħatja Naddaħan jiex tiġrib, iżda ħlistna mid-deni. Ħlistna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u iħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw li għena mmiġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek wassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħarix l-indubitna, iżda ħares fiġi tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu l-għaqda li inti tfija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Tiegħek ukoll għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li nekħu d-nubiet ta' dinja. Kien jindawk li ma mistidna l-likta tal-ħaruf, mlej ma jistħolix, titħol. Iżdejt kelmu għamla, ruħi tkunu fejqa. الجسم كريستوس.
Jien ringrazzaw fl-imkien mulej Ġesu għad il-laqatana miegħu. Ma Marija ngħidulu wkoll aħna l-Ispiritu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi ħalli ngħixu ta' bil-ħaq il-vokazzjoni tagħna bil-ferħ. Jekk ma tkunx vokazzjoni sinċira ma nistgħux ngħixuha bil-ferħ. U jekk ngħixu bil-ferħ hija minnha nfisha xhieda għall-oħrajn. Glorja lill-Missieru lill-Iben l-Ispiritu Santu. O Marija li tħadd fid-dinja mingħajr teba. Nitolbu qarbinna mulej bis-sagrament tas-sema aħnu niċċelebraw il-festa tal-Verġni Mqazza Marija ta' Pinu. Għamel fiħna tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misterja tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Amen. Issa wara il-barka tas-saċerdot nistieden ir-reliġjużi kollha u l-lajċi konsagrati biex flimkien magħna s-saċerdoti nidħlu f'riġlejn Omna Marija, inġeddu l-iva tagħna lil mulej u ngħidu it-tliet Avamarijiet u dawn it-tliet Avamarijiet nofruhom għal aktar vokazzjonijiet biex iż-żgħażagħ tagħna jarfu jisemgħu is-sejħa u b'kuraġġ u b'imħabba iwieġbu għalija. Il-mulej magħkom. Ibarikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku lill-mulej, inroddu. Mulej Ġesu, aħna nirringrazzjawk il-għaliex f'dan il-post qaddis inti ried li ommok tkun preżenti u sejjaħ li xbejba Karmela Grima dik il-kelma tant qawwija, ejja, ejja. Aħna nirringrazzjawk ta' dan is-santwarju Marjan li huwa wkoll tifkira tas-sejħa tagħna li nkunu konna kemm aħna tiegħek. Konna kemm aħna ikkonsagrati lilek. Fit-tifkira tas-sejħa aħna rridu nġeddu mulej anke aħna il-konsagrazzjoni tagħna u għal-merti ta' Marija preżenti f'dan is-santwarju
nerġgħu nerħu lilna nfusna kompletament fidejk. Għamel li f'kull ċirkustanza nisimgħu leħnek u nħarsu lejn il-wiċċ matern ta' Marija li tiggwidana u tenna nkunu fidili lejk f'kull ġrajja ta' ħajjitna. Għal-merti ta' Marija mtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem u nkurunata mis-Santisma Trinità għatina d-don tal-perseveranza u kompli sejjaħ persuni ġenerużi li jisimaw leħnek mulej Ġesu u biex blajnuna ta' Marija iwieġbu bħala bliva tagħhom għas-sejħa li inti tagħmlilhom. B'ubbidjenza lejn il-kelma ta' ommok aħna nlisnu 3 Ave Marijiet għal don ta' aktar vokazzjonijiet imma fuq kollox għad-don tal-perseveranza fis-sejħa tagħna bħala konsagrati. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja,